It-tabella pubblikata mal-istatistika tal-NSO dwar l-impjiegi titkellem waħedha. Mis-sena 2014 ir-rata ta' nies mingħajr xogħol bdiet nieżla b'mod konsistenti u f'Lulju in-numru ta' nies mingħajr impjieg niżel sa viċin il-5,000. Fil-fatt jirriżulta li n-numru ta' persuni jirreġistraw għall-impjieg f'Lulju kien ta' 5,062, dan meta mqabbel ma' 6,834 is-sena ta' qabel, li jfisser tnaqqis ta' 1,772 persuna. It-tnaqqis fin-nies ifittxu impjieg kien fost l-etajiet kollha kif ukoll fost il-perjodi kollha ta' kemm wieħed kien ilu jirreġistra, għalkemm l-ikbar tnaqqis kien innotat fost dawk li kienu ilhom ifittxu xogħol għal iktar minn sena. Naqsu wkoll b'mod sostanzjali l-persuni b'diżabilità jirreġistraw. Illum huma 348 il-persuni b'diżabilità jfittxu xogħol li jfisser 109 persuni inqas mis-sena li għaddiet. L-istatistika tal-NSO issegwi dik tal-Eurostat ftit tal-jiem ilu u li uriet kif ir-rata ta' nies qiegħda f'Malta hija t-tieni l-anqas fl-Unjoni Ewropea. Fil-jum tal-Erba' l-istess Eurostat ħarġet ukoll statistika dwar il-qagħda ekonomika tal-pajjiżi membri tal-Unjoni Ewropea. Hawn uriet li tkabbir ekonomiku ta' Malta bejn it-tieni u l-ewwel kwart ta' din is-sena kien it-tieni l-ogħla fl-Unjoni Ewropea. Il-Latvja biss kellha tkabbir ekonomiku iktar minn ta' Malta meta tqabblu l-ewwel żewġ perjodi tal-2015. Fl-aħħar jiem sar magħruf li fit-tieni kwart ta' din is-sena Malta kellha tkabbir ekonomiku ta' 5.2%, tkabbir li huwa ferm iktar minn dak imbassar mill-Kummissjoni Ewropea u l-Bank Ċentrali.